FIMBank. Bank globali li ilu jopera f'Malta għal dawn l-aħħar 18 sena. FIMBank joffri għażla ta' servizzi bankarji minn numru ta' uffiċċji infexxin f'ċentri finanzjarji madwar id-dinja. Kif ukoll mill-head office il-ġdid tal-bank li jinsab San Ġiljan. FIMBank joffri lek Easisave. Mod faċli u sikur biex inti tiftaħ konta tfaddil personali permezz tal-internet. Kont Easisave joffri lek alternativa konvenjenti u mingħajr spejjeż kif tista' tfaddal flusek dejjem skont il-miri finanzjarji tiegħek u fuq kollox tibbenefika minn rati tal-imax vantaġġjużi. Għamel bħal ħafna oħrajn u skopri l-benefiċċji ta' kont bankarju Easisave. Żur is-sit elettroniku easisave.com jew għamel kuntatt magħna fuq 2132-2102. Easisave, powered by FIMBank.